Fl-Ingilterra, l-Pulizija qalet li qed taħdem qatih biex tidentifika lil dawk kollha li ħadu sehem fi protesti u dimostrazzjonijiet vjolenti fi bliet madwar ir-Renju Unit fl-aħħar jiem. Il-kap tal-Pulizija ta' South Yorkshire, Lindsay Butterfield, wissiet lil dawk li ħadu sehem li la kienu hemm se ssibhom. Iddeskriviet il-vjolenza li żdiedet fl-aħħar jiem bħala ta' tqallieħ. Il-protesti u l-vjolenza faqqa wara li 3 tfal inqatlu b'daqqit ta' sikkina waqt li kienu qed jattendu lezzjoni ta' sfin. It-tnejn filgħodu l-Prim Ministru Ingliż Keir Starmer laqqa b'urġenza l-Kabinett tal-Ministri. Il-Prim Ministru Starmer qal li dawn il-protesti huma vjolenza li ġejja mill-lemin estrem. I utterly condemn the far-right thuggery we've seen this weekend. Be in no doubt, those that have participated in this violence will face the full force of the law. The police will be making arrests, individuals will be held on remand, charges will follow, and convictions will follow. Minħabba dawn il-protesti violenti, il-Malasja u n-Niġerja kienu l-ewwel pajjiżi li ħarġu twissija kontra li jsir vjaġġar lejn ir-Renju Unit. TVM News tkellem mal-Assistent Direttur ta' Servizzi Konsulari fil-Ministeru tal-Affarijiet Barranin, Andrew Grech, li spjega r-rakkomandazzjoni min-naħa tal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin. L-avviż tal-Ministeru u l-avviż tal-Gvern huwa wieħed. Dak li wieħed għandu joqgħod attent u kemm jista' jkun ma jmurx dawk il-postijiet li huma affettwati minn dawn il-protesti. Ovvjament jekk jiġri xi ħaġa dak li jkun għandu dejjem jikkuntattja l-Kummissjoni Għolja Maltija li għandna flott. Mas-Sur Grech tkellimna wkoll dwar avviż li ħarġet l-Ambaxxata Maltija fl-Italja fejn wissiet li fl-Italja qed ikun rapportat ħafna serq u għalhekk wissiet ukoll li min jivvjaġġa l-Italja bħalissa joqgħod ħafna attent meta jivvjaġġa bil-metro jew f'postijiet iffullati. Aħna din ninformaw il-pubbliku biex dak li jkun jieħu l-prekawzjonijiet li għandu bżonn joħsieb l-oġġetti personali tiegħu u kif ukoll jieħu ħsieb li jkollu kemm il-passaport u kemm ukoll il-karta tal-identità biex jekk dak li jkun jitlef l-karta tal-identità jew inkella l-passaport ikun jista' juża id-dokument tal-ivvjaġġar ieħor. Importanti nsemmi wkoll li din ma tapplikax biss għall-Italja, ġifieri di tapplika għal diversi pajjiżi fejn dak li jkun jażel li jsifer fuq tagħla. Andrew Grech qal ukoll li hemm il-Consular Plus website li tista' tiġi aċċessata biex dak li jkun jikseb l-informazzjoni kollha tal-ivvjaġġar u l-aħħar żviluppi fuq diversi pajjiżi.